Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Nikolaj Azzopardi Productions jippreżentaw xogħol teatrali, adattament ta' The Great Dictator, il-film ikoniku ta' Charlie Chaplin. Il-wirja Gauge the Spaces li qed titella ġewwa Muża tesebixxi ritratti monokromatiċi ta' Patrick Fenech li joħduna fuq vjaġġ lura fiż-żmien mis-sebgħinijiet sal-ewwel snin tas-seklu 21 madwar Malta u Għawdex. Naddu iż-żmien hija eżibizzjoni li tirrifletti fuq is-similaritajiet bejn il-kulturi ta' Malta u l-Portugal. L-artisti li qed jippreżentaw xogħolhom f'din il-wirja juru s-sempliċità tal-ħajja ta' kuljum. Il-band Memphis Mac li jsibu l-ispirazzjoni tagħhom fil-band tas-sittinijiet u sebgħinijiet iniedu l-ewwel album tagħhom b'kunċert fit-12 ta' Lulju.